Biex tinvesti jrid ikollok il-konfidenza li ser iddaħħal il-flus u hija din il-konfidenza li waslet lil kumpanija Quaint sabiex tkompli tinvesti fil-Gżira Awċija. Dan stqarru ma' News Frank Spiteri, il-General Manager tal-kumpanija, waqt żjara li għamel il-Prim Ministru Joseph Muscat fil-Boutique Hotel li qed titlesta ġewwa Sannat. Il-investiment, ovvjament biex toħroġ il-flus, ikollok il-konfidenza li se tdaħħal il-flus. L-andament ta' xogħol mhix isew, it-turiżmu qed jiżdied u in the near future mhux qed naraw l-ebda ħiel għalfejn se jitbiddel dal-pass, jiġifieri qegħdin f'pożizzjoni li x-xogħol sejjer tajjeb ħafna. Il-Boutique Hotel ta' Sannat hija tielet boutique hotel ta' din il-kumpanija li qed tinfetaħ fil-Gżira Awċija. Dan wara li sentejn ilu infetħet lukanda żgħira ta' dan it-tip fin-Nadur u sena ilu infetħet oħra fix-Xewkija. Din il-lukanda żgħira mistennija titlesta sa 4 ġimgħat oħra u fil-proġett hemm maħsuba wkoll 4 boutique hotels. Kunċett li huwa maħsub ukoll li jkompli jespandi f'Malta. Frank Spiteri qalilna li l-ħsieb huwa li jattiraw ukoll klijenti li mhux biss jażlu Malta għall baħar u għax-xemx imma biex igawdu minn aspetti tipiċi Maltin. Għax bħalissa bħala prodott Quaint l-idea huwa li jkollna boutique hotel ġol villaġġ u nagħtu il-klient tagħna esperjenza ta' xi jsib tipiku fil-każ ta' għawdex u lan nibdew Malta wkoll tipiku Malti wkoll. Bekk qal il-Prim Ministru fis-27 jum tal-kampanja elettorali rajna dan l-investiment li huwa xhieda ta' xogħol f'għawdex għall-Awċin u li huwa parti mit-turiżmu li qed ninvestu għalih.